Beda l-iskavar brabta ma' proġett ta' housing soċjali li se jsir f'Żebbuġ, proġett ta' 8 appartamenti fi triq il-Qolla u li huwa wieħed minn 16 il-proġett. Wara li amministrazzjoni preċedenti għażlet pajjiżna ma kellux bżonn iktar binijiet soċjali, il-gvern preżenti kien ta' fema differenti. Il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia spjega kif dawn is-16 sit diġà għandhom il-permessi. Il-diversi proġetti li kien hemm diġà il-permessi fuqhom tħallew fil-kxaxen ħriġnihom u bħalma qed tara llum bdejna l-ewwel proġett minn 16 sit illi ħajkonna ġewwa pajjiżna għax dan il-gvern jemmen li għandna nibnu appartamenti għal persuni vulnerabbli. Dak f'Żebbuġ se jkun qed isir b'investiment ta' 550,000 euro u se jkollu 7 appartamenti bi 3 kmamar tas-sodda u ieħor b'2. Il-Ministru Farrugia rimarka li fil-jiem li ġejjin se joħorġu tenders u jibda l-iskavar fuq is-sit li jmiss f'Ħattart. Dan fil-waqt li fix-xhur li ġejjin għandu jkun beda x-xogħol fuq is-siti kollha. Huwa stmat il-proġetti tal-housing soċjali għandhom jitlestew sa 3 snin oħra u se jkunu qed joffru bħollox 600 post ġdid. Proġetti li apparti li jkomplu jnaqsu l-waiting list se jindirizzaw b'mod dirett il-persuni vulnerabbli. Imma wkoll nkunu impenjati li nqajmuhom fuq saqajhom jimxu l qudiem ħalli nkomplu niġġieldu il-faqar ġewwa pajjiżna illi joħorġu huma mill-faqar joħorġu lil uliedhom u jkunu qed jinvestu għall-futur tagħhom illi jkollhom pensjoni adekwata. Il-ħidma mhux se tiqaf hemm. Dan hekk kif hu maħsub li wara li tlestew dawn il-proġetti issir evalwazzjoni għal inħawi oħra sabiex jinbnew iktar proġetti soċjali.